dan huwa Antoine Vella, magħruf bħala Antoine ta' Newl. Antoine huwa wieħed mill-ftit nissieġa li għadu jżomm ħajja din is-sena tradizzjonali. Iltqajna miegħu f'maħżen li għandu alkwiet fil-limiti tar-Rabat. Qalilna li hu ilu jinseġġ minnu kellu biss 8 snin. Ħassilna mingħand missieru Carmelo li kienet qallaw il-ħobża ta' kuljum. Huwa s-seba' ġenerazzjoni fil-familja Vella. Spiega li permezz tan-newl magn tal-injam magħmula minn romblu mekkuk għadu jinseġġ il-kutri, it-twapet u prodotti bis-suf tan-ngħaġġ. Law ma l-tafas huma l-irfiesi biex jiftħulek il-ħajt. U meta għandek il-mekkuk li da trid daħlu minn bejn il-ħajt li tkun qed-terfies. Tħabbad bid-def u intu taħdem ma l-irfiesi tittoqgħod attent anke x'irfiesi tafas. Skont id-disin li tkun tagħmel ukoll. Qal li ma' żmien beda jara s-sena kienet waslet f'labex tagħha, jinsġu kienet fadal u ma rafgħux. Iżda bajnuna tal-Malta Enterprise beda jħarreġ minn żgħażagħ sa' anzjani kif jinsġu bin-newl. Jiena bniedem li dak li tgħallimt. Jiena ġifieri ma radux immut miegħi. Jiena ġifieri dal-aħħar kien hemm skema tal-Malta Enterprise u jiena ġifieri tħallt għaliha. Bis-saħħa tagħha għandi xi 17 student qed nagħlem 17 student jiġifieri l-età varjaw minn 23 sa 73 sena jiġifieri. Qal li s-sena tal-insieġ fil-Gżejjer Maltin tmur lura l-2800 sena. Bikburija sostna li l-prodotti li jintisġu bin-newl huma magħmula biex iservu fit-tul. Barra minn hekk jiena llum nista' ngħid li x-xogħol kien nisar fl-antik kien ikun magħmul għal raġuni waħda sempliċement biex iservi. L-oġġett tal-lum sar kollox uża u armi. Allura t-teknoloġi tal-lum qiegħda biex inti tikkonsma kemm jista' jkun. Qabel ħallejnieh ikompli jinseġġ fuq wiċċu tixhed il-ħarsa ta' soddisfazzjon li fl-aħħar snin reġa' żdied l-interess fi prodotti artiġjanali u għalhekk moħħu mistrieħ li din is-sena mhux se tgħib kif għebu għal kollox bost oħrajn li kienu jinsġu l-karattru Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.